Nsemmilkom eżis membri tal-klabb tagħna u Juventini ġenerali. Nilqgħukom għal dan l-ewwel podcast Juventus Club Vero Amore podcast l-ewwel wieħed għandna l-President hawnhekk Joseph Fenek. Dal-podcast huwa minġublilkom minn Motors Inc. Ningrazzjawhom minn hawnhekk. Din l-inizjattiva hija inizjattiva ġdida għall-klabb tagħna hija l-ewwel waħda tax-xogħol tagħha f'Malta u aħna gburi li nkunu qegħdin nkunu magħkom kull ġimgħa biex inwasslulkom dawn l-intervisti u konverzazzjonijiet ukoll minnaħa tal-klabb tagħna tal-Juventus Club Vero Amore. Qegħdin nimxandru bħalissa minn ġewwa il-premises tal-Juventus Club Vero Amore ġewwa Birkirkara. Ġo, Brett, forsi tgħidilna xi ħaġa dwarek u forsi tintroduċi l-klabb għal dawk li ma tantx huma familjari mal-klabb. Mela, nirringrazzjak Alejandro u proset tal-inizjattiva tiegħek. Bażikament jiena ħanibdok huwa l-eħdem wieħed jiġifieri li bqajt għaddej sena wara sena fil-kumitat, issa jenni madwar 15-il sena kumitat u 7 snin president. Il-klabb jinsab ġewwa Birkirkara, huwa bla dubju l-akbar klabb, ġifieri fix-xena, mhux fix-xena lokali biss, iżda anke kif uffiċjali li ġieli żuruna għalulna m'hawnx klabb ieħor tal-kobor bħal tagħhom jibqgħu mbellin u ovvjament dejjem naħdmu għall-membri tagħna. Xi ħaġa ħanidwokka qabel post-COVID, jiġifieri li aħna meta President jien dejjem ifhimni l-wegħda tiegħi li l-membri kienet u li samejta u li nibqa' nżommu li l-biljetti jinbigħu at face value. Dik hija xi ħaġa at face value hemm ma jafx jiġifieri jekk inti biljett tal-logħba ħansemmi Juventus Lazio f'post partikolari fil-ground hija 80 euro, inti kull ma tħallas dak il-prezz ta' 80 euro u mbagħad ikun hemm 10 euro biss ta' administration fee. Hija xi ħaġa li żammejt magħha kienet wieħda u żammejt magħha. Ovvjament f'dawn is-snin ifhimni investejna bil-kbir fil-premises bil-kbir, ma ngħidx infaqna imma investejna aktar milli infaqna. U da kollu grazzi għall-sponsors tagħna li niġru għarajhom personalment jien, għandi rispett billehom u għandhom rispett billejja wkoll u dejjem kienu hemm meta kelli bżonnhom u dejjem sibthom. Hemm ħafna sponsors tissemmi qed tifhimni, però ma nistax ma nirringrazzjahomx għax żgur li kieku mingħajr l-għajnuna tagħhom kieku ma għamilniex ir-refurbishment sena wara sena ġo dal-klabb u sebbaħnieh biex ġibnieh mhux klabb, palazz. Ekku, fil-fatt quddiem hemmhekk quddiem l-entrata hemm miktub Palazzo Juventus. Eżattament. Dal-klabb is-Sormaj għandu għala 46 sena. 46 sena mhux 8-10 snin huwa trakward verament sabiħ. Ta' min isemmi wkoll illi dan huwa t-tieni l-akbar klabb fid-dinja għaliex l-ewwel l-ikbar klabb huwa dak tal-Madonnina ġewwa Milan li għandu 50 sena, ġifieri aħna qegħdin ftit snin wara 46 years. Ovvjament kellna pjanijiet is-sena li għaddiet li niċċelebraw bil-kbir il-45 sena, però ovvjament bħala bil-pandemija ma stajna nagħmlu xejn. Ta' min jgħid ukoll biex inkompli fuq ta' qabel dejjem post-COVID qabel il-pandemija dejjem ġibna l-players ġo dan il-klabb. Ġibna diversi players. Ġibna tipo ifhimni ftit għandek Buffon, Trezeguet, Davids, Ferrara, Birindelli, Giuliano, Amoruso u ħafna iktar. Ħafna press grazzi tal-introduzzjoni tajba li tajtna dwar il-klabb in ġenerali u dwar inizjattivi wkoll, bla dubju ħajkun hemm iktar inizjattivi li ħadd taħdem fuqhom fil-futur. Żgur. Issa, forsi nibdew xejn diskussjoni tagħna. L-iktar ħaġa li forsi għaddejja bħalissa li konna qed titkellem dwarha huwa s-suq ta' trasferiment. Forsi tgħid li l-iktar ħaġa li ġejja li qed titkellem dwarha kulħadd hija l-logħba li jmiss l-ewwel logħba, ċili. Però is-suq ta' trasferimenti għadu miftuħ,
Il-Juventus għabej forsi jgħalqu jisuq ta' trasferimenti tagħhom, imma s-sista jgħidu s'issa. Kif xi grattati il-merkatu tal-Juventus s'issa? Mela Alejandro, kirdu nitkellmu l-verità, il-klabs, flus, ma hemmx, il-klabs tkissru bil-pandemija bħal ħafna negozji oħrajn, so il-klabs ma tantx jistgħu jagħmlu flus. Jien hemmhekk fejn nara l-pasta żgħata letteralment ta' ċeferin li alla jbierek fil-financial fair play il-PSG daw jagħmlu li jridu u dak li nfiq ta' flus. Però daw korrajt. Għax issa l-President tagħhom ma' post il-Maħbub Andrea Agnelli. Dak korrajt pasta żgħata mill-bar. Issa, niġu għal-Juventus. Il-Juventus li ktalla ħassew għal-pandemija iktar minn klab oħra u tajli għalfejn. Sempliċi għax il-Juventus il-ground tagħhom. Jekk aħna naqbdu l-ground tal-Milan maqsum ma tal-Inter. Jekk naqbdu ma tal-Roma maqsum ma tal-Lazio, ġifieri tal-Komun. Imma l-ground tal-Juventus huwa l-ground proprjetà tagħna. Ħanajtek. Allura hemmhekk kellek in-xorta baqgħu għaddejjin jaħdmu t-telf kien iktar, kien enormi. Però nirringrazzjaw l-Alla, nirringrazzjaw il-ma nafx min li ġabna żommu mal-Juventus, l-aqwa tim fl-univers, għaliex klab oħra nbijaw liċ-Ċiniż u ċ-Ċiniż jaġġejbek iċ-Ċiniż u ċ-Ċiniż jipprova jbeħ l-Amerikana xi falli. Ma mmorrux il-bot, tifhimni, ma nafx nitħaq jew nibki, ma nistax ma nsemmix l-Inter. Għaliex dawn ilhom idaquna minn 1908. Jiena nitħaq. Mela daw alla jbierek jagħmlu 10 snin qishom jew giber, hibernating, u mbagħad ibijaw l-assi tagħhom, ibijaw kollox, djun bar biex ħadu li. Imma il-bambin jiena taf xallimna dejjem ħen għal minnu nqas ix-xortijat minnu. U kultant wara ċertu snin titnaqra tkun tferraħhom ma tantx damu jiferru għax kont tetelqilhom u l-oħra telqulhom, però ma naħlux xejn fuq da s-suġġett għax ma fihomx taħlejn. Il-merkato tal-Juventus, il-merkato kif diġà kif imni ma hemmx flus. Jiena għalija ifhimni li żammejna l-plejers u żidna talent bħal Locatelli ġa kuntent. Ovvjament li kieku nġibu midfielder ħorta stoffa inkun iktar happy. Però hemm bżonn issa li rridu nibdew naħsbu serjament is-soċjetà fejn jidħol id-difens. Għaliex Chiellini kiber. Konferma ta' sentejn oħra. Bonucci kiber, irridu naħsbu f'dak id-dipartiment. Xi ħaġa li personali dispjaċini kien illi ma ħadniex il-Donnarumma. Personalment xtaqt li ġimana għal raġuni li l-Juventus kważi dejjem kellhom il-goalkeeper tan-Nazzjonal, Donnarumma tużajr, potenzjal enormi u ħanajdu żgur kellek 15-20 sena moħħok mistrieħ bieda dak id-dipartiment. Hemmhekk ma naħsib naqbel għaliex l-aġenti għandna fuq menu. Llum l-aġenti sfortunatament jikkontrollaw il-plejers. Biss però s-soċjetà tal-Juventus sija fejn jidħlu aġenti. Sija fejn jidħlu forsi ġenituri ta' plejers jew xi nisa ta' plejers. Serraħ moħħok il-Juventus soċjetà serja u ma hemmx ċar magħha. Kienet u għada, qabel kienet iktar. U llum għallhom daw ukoll. Jiena forsi l-punt li ma semmejtx inti pressu li il-merkato jiena li hija mhux biss min jiġi, però min jitlaq. Jiena fl-opinjoni tiegħi eżempju hemm plejers li id-data ta' skadenza tagħhom ilha li għaddiet sewwa jew kellha li qatt ma misshom reksu fuq l-arma tal-Juventus u li għadhom hemmhekk. Insemmi plejers bħal opinjoni personali issa, meta insemmi plejers bħal pereżempju Alexandro. Jiena fl-opinjoni tiegħi se jgħidu 3 snin. Imbagħad hemm plejers bħal Bernardeschi li donnu qatt ma qabad fis-sistema tal-Juventus jew kellha fil-klabb in ġenerali. Nerġa' nsemmi Ramsey tgħid li milux hemm però once again dejjem imweġġa' u rari kontribwixxi. Plejers bħal Jolin li ma jgħin x'ilek tirriplejsja minħabba f'hemmhekk ma qegħdin ngħidu l-ebda klabb ma jrid tkun irtihom biex dik il-paga li għandhom mal-Juventus. X'taħseb fuq dan l-aspett? U taħseb li huwa deterrent li ovvjament huma ma jitiqux u plejers ma jiġux? Mela, ħanibdew. Alexandro ħeġieli għalek, jiena nemmen change is good. Ma tistax inti l-ewwel nisifhimni.
hemm players li mhumiex daqshekk kaċċana għas-suċċess għax ikunu xebgħu jieħdu suċċess. Però mbagħad mill-banda l-oħra nieħu eżempju fuq innifsi inni dasnin kollha fil-kumitat u kif issa fi ftit taf inti dejjem iktar għajd determinazzjoni u drive lejn dan il-klabb. Allura huwa għall-argument tiegħi stess. Bernardeschi, naħseb ħankun is-sena ta' Bernardeschi is-sena li tilbes il-flokk tal-Juventus mhix faċli. Li tilbes il-flokk ta' timijiet oħra mhix problem. Imma eżempju Chiesa, il-flokk għadlu eżatt, fit-tjaq. Issa, Bernardeschi kellu s-sena taħt ġismu, taħt Sarri. Sena oħra taħt Pirlo. Jiena li jekk dis-sena Bernardeschi ma jorix x'inhu għax dan bad fin-nazzjonal storja oħra. Mela x'inhi? X'hemm? Jekk Bernardeschi ma jorix x'inhu dis-sena da season li ġej, allura mbagħad wieħed irid jaħseb biex isiblu post ieħor. Ramsey naħseb jien hija sempliċi. Ma jridux minħabba l-pagoli li għandu. Naħseb mhux Ramsey biss il-problema, naħseb hemm ukoll nisbal għandu Bernardeschi. Issa jiena nsemmilek ukoll jien ma nafx is-soċjetà fi kriżi bħal din meta ppumpjat hekk minn is-sejjers bħal mill-assi tal-familja mal-400 miljun u l-400 miljun ġew ppumpjati mhux biex jinxtraw jintużaw għall-merkato imma biex jaqtaw għat-telf finanzjarju li kien hemm waqt il-pandemija. Mbagħad għandek ir-Ronaldo b'dik il-paga astronomika li fl-opinjoni tiegħi issa qed ngħid bih ma m'għamilniex dik il-qabża fil-kwalità għax jien naħseb ħafna jaqblu miegħi jiena meta ġibna Ronaldo l-aspirazzjoni kienet biex nippruvaw nieħdu Champions League. Fuq Ronaldo ġej iktar tard, forsi nixtieq inkompli fuq daqsxejn fuq il-merkato. U nixtieq nistaqsik eżempju. Il-players li ġew s'issa, eżempju ġibna Kajo Jorge, ġew Locatelli wkoll kabbar il-bira tlula. Ċ'opinjoni tiegħek fuq dawn il-players? Kajo Jorge ma nista' ngħidx qatt ma segwejtu. Locatelli ħankun onest, meta kien mal-Milan ma kontx insegwih għax jien Juventus biss ħajti. Meta kien ma' Sassuolo ma kontx insegwih, però l-Ewropej segwejtu u jidher li huwa promising ħafna. Però sejn again, sa jiflaħ dak il-flokk tal-Juventus fuqu, dak jista' qed issuq ma' Red Bull jew qed issuq ma' tim ieħor, mbagħad titla' ġol Ferrari. Għandek awtomatikament meta tilbes il-flokk tal-Juventus, għandek ċertu pressure. Fuqek dak il-flokk għandek storja ta' suċċessi. Dak il-flokk, dawk l-istrixxi li b'soft players kbar. Punt ieħor li kienet storja ewlenija kif beda s-sajf kien it-tluq ta' Paratici u l-tħul ta' Arriva Bene u Cherubini fejn jidħol trasferimenti u diriġenza. X'taq forsi il-ġudizzju tiegħek fuq Paratici u xi forsi x'qed tistenna minn Cherubini u Arriva Bene? Sejn again huma tnejn li ma tantx naf fuqhom. Mhux minn dawn li għamlu s'issa ta' Paratici, deals u hekk li Mela, huma tnejn li ma tantx nista' nitkellem fuqhom. Però nispera li Arriva Bene ġo kull jum u ma jiġix Arriva Male, jibqa' Arriva Bene. S'issa jekk għandhom id-dir ta' Locatelli, m'hemm xejn xi tgħid. Xi kultant il-kemm nemmen li jien taħat plejer bħal dak, plejer tan-nazzjonal, plejer champion tal-Ewropej, tieħdu sentejn xejn u mbagħad taqbad u toqgħod tħallsu fi żmien 5 snin. Brati kondi, jisa qed tixtri salott. Ġifieri għalija dak diġà deal tajjeb. Deal li fuq Facebook jinġenera Juventini jew jissejħu Juventini. Illi jibdew mill-ħajma qdru għax misna mmorru għalih, misna naqbdu kemm iridu 35 miljun, 40 miljun, mhux hekk flus tal-monopoli daw. Bil-bonus inklużi ġej ta' 37 miljun. Mela dawn l-affarijiet li taqbad inti tmut wara pandemija u terfalli 35 miljun, ara ġej għalik ħsiebi ħaddu ta' fejtek. U li forsi tifhem xi ċerti partitari meta jgħidu lek domna wisq
biex nakkwistat. Ma- Li jorret għadha ma ddiċ l-ewwel għadha ma ġietx, però dak ittu jifrustrawni ċertu nies. Ma jifrustrom ħanajlek. Jiena ġej mid-dinja tan-negozju. So jiena id-deals ma jsirux f'sekonda, hemm deal li jsir 50 hemm deal li jieħu ġranet biex isir. U biex tixtri tajjeb trid tikkalkula żmien il-ħin opportun u tistudja l-avversarju tiegħek. Fis-sens li arriva bene, u x'arriva bene kien li għamel id-deal. Naħseb jiena Cherubin. Arriva bene u Cherubin it-tnejn flimkien. Jiena li jagħmlu biċċa xogħol tajba għaliex inti qed tistudja qed tifhimni l-bejjieħ. Biex tistudja l-bejjieħ għax naċċertak illi mill-banda l-oħra ix-xerrej ikun qed tistudja l-bejjieħ. Mela inti trid tistudja sew u tagħmel il-xogħol tiegħek sew. Faċli inti taqbad, eżempju diġi li jagħmilha mar-rotta, illi taqbad u xtara l dak xtara l-ieħor l-intera fejn tlew bid-dejn. Nixxejk kemm trid paga, so much ħuda, u mbagħad nifirħu ġibna plejer kbir. Fim? Għad is-soċjetà tbagħti pandemija ma kienet tistennija, imma ġiet fuqna. U għadha qegħdin fiha. Da mhux mill-effett fuq 50% tal-stadium, imma xorta telfem u telf kbir. U nallaċja għal l-aħħar parti li qed inti press li qed temm it-telf u l-ewwel inti stess laċċajta mal-paga li għandu Ronaldo bħalissa u li ġewwa kont Ronaldo. Fi kliemek stess tiegħu inti fuq il-grupp tagħna Facebook tfajt post u qed Ronaldo ma tarax kuntent, ma jidhirx kuntent. Taħseb li din se taffettwah il-qudiem ma tlajda l-istaġun jekk jibqa' dejjem hemmhekk, mhux taħseb fuq sitwazzjoni Ronaldo in ġenerali. Mela, Ronaldo, bla dubju Ronaldo huwa plejer kbir. Jien għalija f'dawn l-aħħar 15 jien għalija kien morru qabel l-aqwaġix plejers ta' Bolera kienu Pele u Maradona, dawn il-plejers tal-aħħar snin, ovvjament bla dubju għandek Ronaldo u Messi. So, li Ronaldo huwa plejer kbir m'hemmx tiddiskuti u mhix każ ta' opinjoni. Ronaldo naħseb jiena il-Juventus meta ġabu Ronaldo punt ta' marketing m'hemmx xi Jiġifieri Splodejna followers fuq Instagram. Tfal qabel forsi kienu jsegwu Real Madrid, issa qed isegwu l-Juventus, xtraw il-kit tal-Juventus. Jiġifieri minn dak il-lat niżżalhom il-ġaffel. Però naħseb jien is-soċjetà ma xtrat ċertu plejers li jikkumplimentaw ma' Ronaldo. Issa jkun għandna livell taħt il-livell tiegħek. Ma nafx naqbad ngħid, jew Ronaldo li naqqas Ronaldo naqqas. Dik hija verità. ċertu punt, però dik dak il-30 gol fis-staġun. Però Ronaldo naqqas, daħat minn palikum, laqas jimmadni l-istess. Ronaldo naqqas. Issa jew Ronaldo naqqas. Jew is-soċjetà ġobitu plejer normali. Però f'pandemija naħseb jiena s-soċjetà kieku jien kien tal-dusma. Lesta nżommok sal-oħra miegħi, però bżonn tnaqqas tirriduċi l-istipendju tiegħek, il-paga tiegħek. Kien hemm aħbarijiet li Jorge Mendes aġento Ronaldo rrid li jestend il-kontratt b'sena u 30 miljun li għandu f'sena Ronaldo jaqsamhom fuq sentejn u il-paga fuq sena tkun ta' 15 miljun euro biss. Però ħaġa li baqgħet ma ġratx u ma nafux x'se tiġi. Jista' jkun li tiġi matul l-istaġun stess. Eżatt, kif qed tgħid inti Alejandro. Kien hemm miktub. U nista' niġi għal punt ieħor. U hawnhekk fejn nagħmel appell tagħtux każ dak kollu li jkun hemm miktub fil-gazzetti. Il-gazzetti u l-midja hija gossip. Gossip iridu jimlew b'xi ħaġa biex inti tafas fuqha ħataqra. Tagħtux każ. Għax ikun hemm ħafna affarijiet u qlajiet vera xi kultant il-qampina ma ddoqx għal xejn, imma il-gossip li jkun hemm huwa enormi. Enormi, jiġifieri ma tix tagħti kasu. Niġu għal forsi il-punt prinċipali issa jibda l-istaġun, nhar il-ħadd l-ewwel logħba kontra l-Udinese fis-6:9, nħeġġukom tingħaqdu magħna hawnhekk ukoll ġewwa il-Birkirkara. Però qabel ngħaddu għal logħba tal-Udinese. X'qed tistenna minn dan l-istaġun press?
fejn taħseb li jaslu l-Juventus fejn taħseb li jaslu x'inhu l-minimu għalik li għandu jitqis bħala suċċess? X'irid jiġri biex il-staġun ikun ta' suċċess min il-minimu għalik? Jiena dejjem pożittiv. Jiena nemmen illi nieħdu l-lig. Li għandi dispjaċir illi aħjar li kellhom jieħdu l-lig li ntarħadu dal-istaġun u aħna għandna l-istaġun li għadda għaliex jien kont nemmen illi nieħdu 10 leagues infila. Imma m'hemmx ta'. Le, jiena nemmen illi fil-waqt li nirrispetta kull oppożizzjoni ma nibża minn ħadd. Jiena nemmen li għandna tim tajjeb, tim b'saħħtu, id-differenza kbira u l-akbar akkwist mhux Locatelli, imma Allegri. Jiena lija l-akbar akkwist huwa Allegri, qabel tajla qatt ma garrejt jien kontra Allegri u mela ma ġilix garrejt. U mela ma ġilix u kont ngħid ta' xekk u xekk. Però kuntent li Imma rajna differenza. Ġifieri għalija nibdew. L-akbar akkwist għamlu l-Juventus kien Allegri. U Allegri nemmen illi kieku rrid imur ma' klabb żgħra bla dubju kien imur klabbs tipo Real Madrid, tipo PSG, però dak l-akbar akkwist. U iva jiena nemmen li bl-iskwadra li għandna il-kampjonat m'għandniex infallu u nerġgħu nieħdu dak li hu tagħna. Issa barra l-kampjonat, ovvjament hemm l-iktar waħda importanti. X'taħseb hemm? X'taħseb għandu fl-Ewropa? Jiena l-opinjoni tiegħi. Jiena onestament meta smajna l-Allegri li ġejlor kienet isma' b'saħħa u mbagħad ovvjament kien konfermat, kont kuntent ħafna għal raġuni waħda għax nemmen li bl-iskwadra li għandu Allegri, bit-talent li għandu, kapaċi jekk jitwikja ftit il-lob, il-teknika u il-tattika li kien juża meta kien manda l-ewwel darba, nemmen li bl-iskwadra li għandu kienet fl-opinjoni aħjar minn dik intela, nemmen li għandna naffanzaw almenu iktar minn l-avanzana fl-aħħar sentejn wara ta' 16. Jiena nemmen li għandna fejn navvanzaw kwarti użam il-finali, forsi mhux ma' finali jew kollha rebħuha, però għandna fejn navvanzaw iktar, l-opinjoni tiegħek. Mela, Champions League ma tantx kopna wisq. Ma tantx kopna wisq. Bħal daqskemm kop il-Liverpool, Champions League, u mbagħad il-League il-Liverpool ma tantx ħanajdu hekk semparja bejn ma ġobhom. Champions League bat li nara ta' suġġett li bħal kull Juventi iweġġjani ħafna. Però li hemm forsi nistgħu nieħdu ħanajdu hekk sopravvent minnu huwa l-fatt li l-Barcellona m'għadhomx il-Barcellona ta' qabel u mimli indju. Players li telqilhom Messi diġà għalihom telqilhom persuna li dak kien jigwidhom, jimmotivhom. Messi kien Għax tifhimni? Real Madrid l-istess m'għadhomx fi kienu u PSG on paper għandek dream team. Imma l-futbol ma jintlabx bl-ismijiet. Il-futbol jintlab bil-kollettiv u bil-qalb. Hekk jintlab il-futbol tissa. Fiċ-Champions League mbagħad hemm l-element ukoll tal-luck. Aħna luck żgur m'għandniex. Però naraw ifhimni step by step, day by day, ma nistax ngħidlek ifhimni fiduċja dejjem għandi. Ma Champions League. Fiduċja li tkollha nkella tista' tieqaf ma tarax. Il-Champions League kif imni, il-verità issa hemm għandna tabu dik xi ħaġa. Nemmen tal-ġu darba oħra ġifieri jintereb, le nemmen żgur. Biex darba ta' tiġi. Jalla tiġi sakemm nibqa' ħaj. Le ħares le. Naqru mela issa fuq l-ewwel logħba u Udinese wejn l-ewwel logħba press. X'qed nistennew li naraw f'dan il-konfront? Li forsi inti x'qed tistenna li tara dan il-konfront? Forsi tkun qed tagħti każ iktar kif nilagħbu mill-riżultat jew inkella fehom ir-riżultat importanti. Però li ma ħadd tagħti dik il-ħaġa iktar importanti għalik ġifieri meta qed issegwi l-logħba. Għax xkun qed tħares. Illum naqbel ma dak li kien qal Allegri naħseb. Personalment jiena jogħġobni lob spettakolari. Allegri kien qal min irrid l-ispettaklu imur iċ-ċirklu. Mhux ħanajt naqbel miegħu. Ovvjament għax il-lob sabiħ jien jogħġobni. Sewwa mhux inbilli terbaħ u ġibti 3 punti, però finalment li terbaħ u 3 punti jgħoddu
Aġġilita mill-logħba kbira u titlifha. U ġilita toħroġlok logħba diżastru u tieħu 3 punti. Mal-Udinese jinfiduċjuż ovvjament li nġibu 3 punti huwa importanti anzi li nibdew bir-rep għal-motivazzjoni wkoll tal-plejers, tal-iskwadra as a whole. Però nemmen ifhimni b'kull onestà li m'għandniex infallu milli nġibu 3 punti. Sewa. U forsi nibdew rokna żgħira hawnhekk għal kull podcast. Tini il-prediction tiegħek għall-iskor tal-logħba, għax taħseb li ħajkun l-iskor tal-logħba. U mbagħad ngħidlek jiena wkoll. Naħseb jiena jkun ta' ngħid favur il-Juventus. Jiena kont ngħidlek naqbel miegħek, eżatt kont ngħidlek ngħid ma qegħdin naqblu hawnhekk qegħdin ngħidu li il-Juventus jkun 2 mal-Udinese, jalla nirku hekk jew kellha biżjed u nieħdu 3 punti. Biex nagħlqu niġu xejn għall-konklużjoni wkoll, missejna ħafna punti u segwejna x'għamilna Juventus fis-sajf li għadda u hekk. Però xtaqt il-ġudizzju tiegħek semmejna l-Allegri u dħalt daqsxejn fid-dettall fuq inti. Il-ġudizzju tiegħek fuq l-istaġun ta' Pirlo. Hemm ħafna min jgħid li kien staġun fallimentari, meta ħadna żewġ tazzi li hija tazza iktar mill-Inter, jiena ngħidha u nħobb ngħidha, però tieni 50 sekondi hekk. L-istaġun ta' Pirlo għalik x'fisser u ġudizzju tiegħek? Mela, jekk ħa nitkellmu fuq Pirlo, jiena lija Pirlo mill-bidu kien żball tas-soċjetà li ħatritu, meta dan qatt ma' coach under 13 jew 12 u kien żball ta' Pirlo li aċċetta. Da jisek għandek tifel ħal liċenzja u mill-ewwel tajku Ferrari jew Porsche. Però fallimentari ma kienx. Fallimentari ma kienx għax erbaħna żewġ unuri kif għattajjeb int. Unuri iktar minn dak mill-baħ. Ma jfissirx ukoll li għax tkun plejer ta' klassi kbira kif kien Pirlo, inti tista' tkun coach tajjeb. Ma jfissirx. Però rajna flashes ta' x'seta rietu. Jiena ta' x'labna, ta' x'seta rietu. Però jiena nemmen Alejandro, u dik opinjoni tiegħi ma nemmina li kieku l-istaġun li għadda kellna l-Allegri, konna nieħdu lik. Dik opinjoni tiegħi. Għax jekk ħaneħduh, kil-Bamirit neħduh dis-sena, Locatelli hemm differenza. U Locatelli per-rispett mhux Maradona. Ġifieri, però le ma kien staġun fallimentari għax irbaħna ġiex unuri. Ġifieri, no, għalija ma kien staġun fallimentari ta' xejn. Issa kemm tiġbajt li mistoqsija li jmiss. Kont nsaqsik jekk taħsibx li għandna tim aħjar mis-sena l-oħra li Locatelli hemm differenza, però mbagħad ma nistgħux ninsew ukoll il-plejers li kienu qegħdin mislufa u ġew lura. U forsi anke il-plejers li telqu din is-sena. David Blon jew kellha żgħar kienu, ma taħseb li għandna tim aħjar mis-sena l-oħra jew le? Meta tajt plejers u ġew lura, Perin, li tinkwitan il-biċċa li ħadd riserve goaler, Perin. Rugani. Kollu tibdieħ qabel Szczesny. No. No. Eżempju, jiena hemmhekk nikollu nagħmilha. Szczesny dis-sena jiena l-aħħar sena li kellna taħt Pirlo ġifieri ma ġobni xejn, kellu Euro disastruża, kolli ngħid li Perin meta segwejtu dejjem urini li huwa player goalkeeper tal-livell għoli. Alejandro taħsarri minn għalija Perin la. Taħsarri kien għalija. Perin goaler tajjeb, però sejn again ħamillek għal-qabel, mhuwiex ta' Juventus. Rugani mhuwiex difensur ħażin, imma x'għamel mal-karjeri. Mhuwiex ta' Juventus. Jiġifieri xi plejers ġew lura. Pjaka. Taħseb Pjaka aħjar kuljum kien Pjaka, jiġifieri x'ġew plejers lura. Ġew plejers lura vera, imma krema, kwalità, stoffa. Ma taħseb li bħala livell għajna l-istess jew? Ma għajniex l-istess bħala livell għax number 1 ħadna lill-Allegri, mela dak diġà il-livell l-ogħla anke d-disciplina. Pirlo ma kellux disciplina. Allegri hemm id-disciplina. U jien
Eżempju, dak li qal il-Bonucci meta tal-faxxa ta' viċi captain il-Dybala u saqsew għallhom Bonucci jekk irid il-faxxa imur jixxi waħda u joqgħod jilgħab fil-pjazza biha. Jien ċert illi ma kienx indiża l-Bonucci direttament, imma inqeda Bonucci biex iwassal messaġġ. Isma' hawn jien nikmanda int min int, speċjalment ovvjament lej Ronaldo. Ronaldo semmi ukoll speċifikament. Fim? Jiġifieri mela l-akbar acquist bla dubju Allegri u ħadna plejer kif hekk il-Locatelli illi ovvjament huwa champion tal-Ewropej u li jagħmel Ewropej tajjeb ħafna. Jien jiddispjaċini qabel plejers ifhimni ftit illi telbu tipo Spinazzola issa naqbiżlek fi kliem ukoll. Tgħidli Pjanic tridu lura ma naqbilx le. Mhux għax Mekini xi plejer kbir. Ma Pjanic biss tagħmel staġun ma' Barcellona bil-kella. Diġà meta kien magħna kien ħabad inaqqas. U għalem id-diskrepanza bejn etajiet għandek Nippreferi nieħu ċans. Issa Pjanic jien joġobni ħafna bħala plejer, ma nippreferi nieħu ċans. Mekini kif ħanieħdu Bernardeschi nara u mbagħad ngħid isma' il-grad da għamlu jew isma' hija taħt Allegri, il-grad m'għamlux, m'hemmx tagħmel, neħħi. Kien hemm ħafna suġġetti li xtaqt nissu iżjed, però tifasaq xejn lil ħin. Forsi semmi argumenta fuq xi ħaġa li ma tkellimniex fuq hawnhekk illum. Jekk hemm xi ħaġa li naħseb għalek issemmi forsi tixtieq titkellem fuq li ma semmejniex ma tkellimniex fuqha. Kieku naħseb noqgħod nitkellem u għaddin sala filgħodu. Finna naħseb għall-ewwel podcast u grazzi għalik nispera li l-membri u l-pubbliku ġenerali isib dan il-podcast interessanti. L-ewwel wieħed kien miegħi, għalkemm jien ma rridx l-ewwel ikun miegħi, ma l-ewwel wieħed kien miegħi ħajkun hemm iktar anke il-ħsieb huwa li anke intom hemm barra n-nies il-membri jew Juventini, il-membri ġenerali, il-nies ġenerali, issiru tafu iktar mill-qrib ukoll il-membri tal-kumitat, anke nissuġġerixxi wkoll ma' Leandro li anke membri tal-kumitat jiena forsi mistoqsijiet fuqhom personali wkoll. Għalfejn ħalli il-membru u n-nies ġenerali jsiru jafu isma' dan il-hobbies tiegħu hekk huwa hekk u jsiru jafu mill-qrib il-membri tal-kumitat għaliex ovvjament ftit jafhom mill-qrib, forsi lili okej għax dejjem ifhimni nippostja u ġieli ntella xi post fuq il-Facebook biex inqajjem bħalissa kemm apparti l-interess inqajjem diskussjoni ġieli u nieħu pjaċir u hawnhekk nirringrazzja l-membri li jsegwuna, ovvjament nirringrazzja dawk il-membri u hawnhekk irid insemmi li qegħdin illum 20 ta' Awwissu u diġà għandna rekord ta' membri miktubin mal-klabb tagħna. Minn hawnhekk nirringrazzjakom tal-fiduċja li dejjem ittuna. Inħeġġukom illi tattendu taraw il-logħob il-klabb, ħataraw bajnejkom il-kobor tal-klabb, l-entraturi hija b'xejn, kulħadd welcome. U nistednukom tiġu għaliex ċert illi tiġi darba, tiġi darbtejn hawnhekk issir id-dar naturali Juventina tagħkom. Ma naħsibx li nistgħu nispiċċaw messaġġ aħjar minn hekk jiena nirringrazzjakom, nirringrazzja lilek. Grazzi lilek. President li għattajna din il-nofsija jaftit ta' flimkien. Aħna l-appuntament tagħna magħkom huwa għandna rilħaq fis-6 ġewwa l-premises tal-klabb tagħna ġewwa Birkirkara. Jew ħalli nsegwu l-logħba kontra Udinese l-ewwel logħba tal-istaġun tas-serja fis-6 ġewwa rilħaq. Grazzi tal-li segwejtu dan il-podcast. Ibqa' segwuna għax għandna ħafna iktar kontenut, ħafna iktar inizjattivi li ġejjin u tinsewx li wara nhar il-ħadd wara l-logħba tkunu tistgħu tissemgħu leħinkom direttament lilna magħna mal-event ta' Vero Amore wara l-logħba. Grazzi tal-li segwejtuna u għal darba oħra lil-nies. Grazzi ħafna.